Tkompli l-kritika lejn ir-riformi fl-inkjesti maġisterjali li qed jipproponi l-Gvern ta' Robert Sabela, kif issa kien imiss lill-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji li tesprimi it-tħassib serju tagħha dwar din ir-riforma li kif inhi ppreżentata bħalissa se tkun qed tnaqqas is-saħħa taċ-ċittadin. Bil-Kamra tal-SMEs tinsisti li kull tibdil li jsir fil-liġi għandu jsir biex tiżdied il-fiduċja tal-poplu fis-sistema u mhux bil-kontra. Fis-stqarrija Chamber of SMEs fakret fl-istħarriġ li għamlu huma stess flimkien mal-Miskow man-negozji Żgħar u Medji fejn iktar minn 40% ta' dawk li wieġbu qalu li n-nuqqas ta' governanza u l-livell ta' korruzzjoni kienu fost l-iktar affarijiet li nkwetawhom. Bil-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji tajt li l-Gvern għandu jindirizza dawn il-problemi billi implementa miżuri li jkomplu l-ġlieda kontra l-korruzzjoni. U huwa propju għalhekk komplittajt il-Kamra li kull aġġustament fl-inkjesti għandu jiżgura li jsaħħaħ l-governanza tajba u jiġġieled il-korruzzjoni. Fost oħrajn iċ-Chamber of SMEs innotat kif din il-proposta tal-inkjesti maġisterjali qed tkun maġla immens u apparti minn hekk semmit proposti li għandhom jingħataw l-istess importanza. Fosthom it-tnaqqis fir-rata tal-income tax tan-Negozji kif ukoll attenzjoni għal ġlieda kontra l-korruzzjoni speċjalment fid-dawl li pajjiżna kiseb l-agħar riżultat li qatt kiseb fl-indiċi internazzjonali tal-korruzzjoni. Dan fil-waqt li temmet billi talbet għal iktar attenzjoni relatata mal-proċess tal-public procurement.